Fl-imqabba, Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista jrid jikkonvinċi bil-proposti li tressa l-qudiem u b'xejn aktar. Din hija il-politika li nemmen fija jien u li naf li intom ukoll tridu. Politika fejn mhux nappellalkom biex tikkunsidrawna bħala gvern għax sempliċement ġbajtu minn ħaddieħor l-istess uġuħ ta' 25 sena sħaħ. Iżda politika fejn nikkonvinċu bil-proposti pożittivi tagħna. Il-Partit Laburista jemmen f'politika ta' responsabilità u ta' proposti konkreti u realistiċi. Ninsabu sereni għaliex nemmnu f'politika ġdida u nadifa fejn dak li nipproponu qabel l-elezzjoni inkunu ċerti li nistgħu wettquhom wara. Fejn in-nies li tkun fit-tixt qabel l-elezzjoni ikunu jistgħu jsibuk wara. Joseph Muscat qal li kull meta propona xi ħaġa huwa kien ċert li din seta' titwettaq. Fakkar dwar meta argumenta li jittaxxa fuq is-satelliti kienet illegali, dwar meta ħaddem biex jorħsu l-kontijiet tar-roaming tal-mobile phones u fil-kwistjoni tal-VAT fuq it-taxxa tar-reġistrazzjoni. Il-Partit Laburista kien korrett ukoll meta qal li pajjiżna ma kellux bżonn power station li taħdem bl-iktar żejt li niġġess, blena Malta tixtri 85% taż-żejt kollu tagħha mill-kumpaniji investigati b'rabta mal-iskandlu tal-għoti tal-commissions. L-istess kif il-Partit Laburista kien korrett fil-kwistjoni taż-żieda tal-500 € fil-ġimgħa. Kif tista' int tieħu żieda ta' 500 € fil-ġimgħa? 500 € li hija l-pensjoni li ħafna anzjani jieħdu kull xahar, li hija kważi l-paga ta' ħaddiem prekarju kull xahar. Kif tista' int toħodha żieda kull ġimgħa over and above il-paga li qed tieħu? Kif tista' mbagħad fl-istess nifs tolli l-kontijiet tad-dawl u tal-ilma, tkisser il-familji u tabbi n-negozji? Joseph Muscat qal li huwa ma daħalx fil-politika għal flus iżda biex ibiddel. Il-politika hija servizz u għalhekk irrid inbiddel il-politika. Għalhekk irridu flimkien innatfu l-politika. Għalhekk m'għandniex għalfejn inkunu negattivi ħbib tiegħi. Għax dak li jispirana biex nieħdu d-deċiżjonijiet bħal dawn huma uliedkom, huma uliedi li nixtieq li jgħixu f'pajjiż li jkun ferm aħjar mill-llum. Sabiex uliedi meta jikbru u jarblu lil missierhom jaraw bniedem b'ħafna difetti, bniedem b'ħafna żbalji. Iżda bniedem li dejjem poġġa lil Malta l-ewwel, li ma daħalx fil-politika għal poter, iżda li tħalt bħal sħabi kollha biex nagħmlu d-dover tagħna, biex naqdu lil dan il-pajjiż, biex intellaw il-fuq, biex nagħtu lilna l-koll il-pajjiż illi veru jixraqilna l-isbaħ wirta l-uliedna. Pajjiż maqut, pajjiż Ewropew, Malta Maltija u Malta Ewropea. Dwar id-tbassir tal-Kummissjoni Ewropea fuq tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna, Joseph Muscat qal li dan wera li l-costings tal-wedid tal-Partit Nazzjonalista huma bbażati fuq previżjonijiet li mhumiex realistiċi. Dan ifisser li gvern ieħor nazzjonalista jew jerġa' ma jwettaqx dak li tiwiegħat jew jifqa' l-kaxxa ta' Malta jew iżid it-taxxi bħal VAT u jdaħħal taxxi ġodda.